Erwin, Staff Sergeant Demikoli. Hello, Iva, għajli. Iva, kemm qegħdin nies? X'inhu eżatt il-każ Baħar, lokazzjoni? All right, Fidi, ħani proċedu ċaw. Eżatt x'in tidħol it-telefonata, il-pilota jagħti ordnijiet lit-tim tal-Airwing tal-Forzi Armati biex jibdew iħejju il-helikopter għall-operazzjoni. Jiena bħala pilot meta tinqala rescue, meta nirċiev il-Command Operations Room, għax aħna niġu task minn l-Operations Room tal-AFM, ir-rol tiegħi d-dmir tiegħi huwa immedjatament informa l-crew chief tal-ġurnata bil-każ ħalli hu jilħaq jipprepara l-helikopter joħorġu barra u skont il-każ jekk hemm bżonn iżidu xi fuel u hekk jilħaq jipprepara l-helikopter. Wara li l-essid il-telefonata ninforma wkoll lill-rescuers bil-każ x'inhu. Jiddependi skont il-każ jiġu libsu skont tal-arti għall-baħar u l-equipment ivarja skont il-każ. U immedjatament żelaw niġru għall-helikopter, noħorġu niġru għall-helikopter. Minn x'in tidħol it-telefonata sal-ħin li l-helikopter jiġi biex jinqata' mill-airfield ma jridx jgħaddi ħin ta' aktar minn massimu ta' 15-il minuta. F'din il-kwarta jiġi eżaminat il-helikopter, jinħareġ mill-hangar, jiġi startjat permezz ta' ġeneratur u jsiru l-kontrolli ta' qabel it-tluq. Dan il-proċess isir bl-aktar mod pjanatu taħt kontroll, kif ukoll bl-akbar professjonalità. Aħna għandna time li rridu nagħmlu take off within 15 minutes li tidħol il-koll mill-operations room u dejjem s'issa żammejna ma' dak il-ħin stipulat. Waqt li konna qed inħejju dan is-servizz, inserta li l-Forzi Armati ta' Malta ġew Malta biex jagħmlu trasferiment ta' pazjent mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal Malta. Iva, aħna nagħmlu diversi xogħol ieħor barra l-SAR Rescue Services, bħalma llum għandna każ partikolari wkoll. Bħalissa bħalma ta' warajja hemm il-helikopter barra qed nistennew ħajsir transfer bejn Malta u Għawdex ta' pazjent li diġà hija stabbli, dan ħejġi transfert minn Gowza General Hospital għal Mater Dei, bħalissa qed nistennew tim mediku li jasal Mater Dei biex immedjatament x'in jiġu nipproċedu l-isptar ta' Għawdex biex kun jistgħu jistabbilixxu l-pazjent u nġibuh hawnhekk fejn imbagħad b'ambulanza jittieħed Mater Dei. It-tim fuq il-helikopter ikun kompost minn 4 uffiċjali, ibdot l-uffiċjal tekniku u 2 uffiċjali tas-salvataġġ. Ir-rol tiegħi jiena huwa membru wieħed mit-tim tas-Search and Rescue tal-Airwing tal-Forzi Armati. Eventwalment jien nagħmel xogħol ta' emerġenzi, bażikalment nagħmlu kull tip ta' emerġenzi fuq il-baħar, fuq l-art u case vac u evacuation ta' nies diffikultà. Peress li l-Airwing tal-Forzi Armati tinsab fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, irid ikun hemm koordinament bejn il-Forzi Armati u t-torri tal-kontroll tal-ajruport. F'każijiet ta' emerġenza, il-helikopter tal-Forzi Armati dejjem jingħata preċedenza. Fil-ftit ħin li domni hemmhekk tolqtok l-organizzazzjoni u s-sens ta' dedikazzjoni li għandhom is-soldati fih dan din is-sezzjoni. Il-helikopter li ntuża l-Elliot 3 jiżen 2200 kilo u jesa' 5 persuni.